21 ta' Ġunju, San Alwiġi Gonzaga, reliġjuż, għex bejn l-1568 u l-1591. San Alwiġi twieled fil-kastell ta' Castiglione, qrib Mantova fil-Lombardija l-Italja, fid-9 ta' Marzu. Missieru kien il-Markiż ta' Castiglione. Darba waħda San Alwiġi, meta kien għadu daqsxejn ta' tifel, sema xi kliem ħażin u innoċentament irrepetih id-dar. Meta ġie mċanfar mill-allim tiegħu, mill-ewwel iddispjaċih u baqa' jiddispjaċih omru kollu. Minn dakinhar baqa' jħoss abborriment kbir għal kliem ħażin. Fl-1577 Luigi u ħuh Ridolfu marru Firenze biex jitalmu il-Latin u t-Taljan. Wara sentej marru Mantova għand id-Duka Gonzaga għal xi żmien Luigi kien marit bil-Kliwi li baqgħu jinkwetawh sal-mewt. Ta' 12 sena mar Brescia fejn kien iqer għand San Carlo Borromeo u għamel l-ewwel tqarbina. Fis-sena 1581 missieru kellu jmur jikkumpanja lill-Imperatriċi Marija tal-Awstrija fi Spanja u ħamijaw il-familja. Luigi u ħuh saru paġġi fil-qorti tal-Prinċep Don Diego u sadattant komplew l-istudji tagħhom. F'dan iż-żmien Luigi kien qara ktieb fuq il-missjonarji Ġiżwiti fl-Indja u tnislet fih ix-xewqa li jsir Ġiżwita. Fl-1584 il-familja Gona marret lura l-Italja u fit-2 ta' Novembru tas-sena 1585 wara li ċaħad għaljett ereditarju tiegħu ta' prinċep u ħallih lil ħuh daħal mal-Ġiżwiti f'Ruma. Dawn batuh jistudja f'Milan fejn fil-25 ta' Novembru beda in-novizzjat. Sentejn wara intrabad bil-voti u dlonk wara beda il-kors tat-teoloġija. Meta fl-1591 faqqat l-epidemija tal-pesta, il-Ġiżwiti fetħu sptar għal-morda u mill-ġeneral l-isfel fosthom San Alwiġi bdew iduru bil-morda. Bosta minnhom waqgħu vittmi tal-marda u mietu. Anki San Alwiġi ttieħed u kellu jintefa' fis-sodda. Għaddew 3 xhur meta fil-21 ta' Ġunju tas-sena 1591 wara li San Roberto Bellarmino li kien il-konfessur tiegħu qarbnu u amministralu l-aħħar sagramenti miet fl-età ta' 23 sena. Il-Papa Benedittu XIII ikkanonizzah fl-1726. Ir-relikwi tiegħu jinsabu fil-Knisja ta' San Ignazju f'Ruma. Ta' età żgħira, San Alwiġi Gonzaga għamel vot ta' kastità perpetwa quddiem ix-xbija tal-Unzjata. Kien determinat li jirbaħ il-karattu furjuż tiegħu u id-drawwa li jikkritika lill-oħrajn. Qabel ma daħal mal-Ġiżwiti, Luigi kien diġà żviluppa l-ħajja tiegħu ta' talb u ta' għaqda kontinwa ma' Alla u kien qala l-grazzja li jagħmel sija meditazzjoni kuljum bla distrazzjoni ta' xejn. Il-virtù li għalija issa kien sar magħruf kienet l-ubbidjenza lejn is-superjuri tiegħu u din il-konformità mar-rieda ta' Alla ġibet f'ruħu paċi kbira li kienet dejjem tidher minn barra. Ta' 22 sena kien marraf li t-tmiem ta' ħajtu ma kienx wisq il-bogħod. Dan imlih bil-ferħ. Wara 3 xhur ta' sofferenzi kbar li huwa ġarrab sabar kbir huwa miet meta kellu ftit aktar minn 23 sena u huwa l-Qaddis protettur taż-żgħażagħ insara. Dan li ġej huwa qari minn ittra ta' San Alwiġi Gonzaga lill-ommu ftit qabel ma miet. Sinjura, jiena dejjem nitlob biex qatt ma tonqsok il-grazzja u l-faraġ tal-Ispirtu Santu. Meta waslit li l-ittra tiegħek kont għadni f'din l-art tal-mejtin għalkemm jaqbel li xi kultant nixtiequ li nkunu fis-sema fejn infaħru l-Alla għal dejjem fl-art tal-ħajjin.
jien dal-aħħar kont nittama li ntemm qabel dan iż-żmien tal-vjaġġ tiegħi għas-sema. Jekk, kif jgħid San Pawl, l-imħabba hi li tibki ma' min jibki u tifraħ ma' min jifraħ, int u ommi għażiża għandu jkollok ferħ li ma bħalu għaliex Alla fl-imħabba tiegħu għalik u fit-tieba tiegħu miegħek lili se jagħtini l-ferħ tas-sew u se jiżgurani li qatt ma jinsa nitilfu. Sinjura, nistqarlek li meta naħseb fuq il-kobor tat-tiba ta' Alla li qisha baħar bla qiegħ u bla xtut, moħħi jintilef kobor bħal dan. Moħħi jintilef u ma nasalx biex nifhem kif Alla lili għal ftit ta' ħbit żgħir se jagħtini l-mistrieħ ta' dejjem. Mis-sema qiegħed isejjaħli għal dak il-għena bla qies li ma tħabbritx għalih. Qiegħed iwedni premju għal dmuħ li bil-kemm xerritt. Sinjura, aħsibha sewwa biex ma tistmax qisha xi ħaġa żgħira din it-tiba bla qies ta' Alla. Dan inti tkun tagħmlu jekk tibki bħala mejjed lil dak li jkun jgħix quddiem Alla. Minn fejn bit-talb tiegħu jista' jgħinek wisq aktar milli qatt jista' f'din il-ħajja. Il-firda ma tkunx għal żmien twil nerġgħu naraw il-xulxin fis-sema u ħaġa waħda flimkien għax ikoll ksibna s-salvazzjoni bil-qawwa kollha ta' qalbna infaħru lil Alla, nagħmlu l-ħnina tiegħu għal dejjem u nitennew ferħ li ma jintem qatt. Alla jeqret fina dak li fdalna biss biex iroddulna lura flimkien aktar żgur u ħieles minn kull tħassib u jżejjilna bil-ġid kollu li dejjem xtaqna. Dan kollu qiegħed ngħidulek, Sinjura, għax għandi xewqa kbira li int u l-familja kollha tiegħi tqisu il-mewti bħala don mingħand Alla, ħalli inti tagħtini l-barka tiegħek ta' jiena u sejjer naqsam għan-naħa l-oħra fejn tinsab it-tama kollha tiegħi. Dan qiegħed nagħmlu aktar bil-qalb għaliex ma baqalix mezz ieħor biex infissirlek aħjar ir-rispett u l-imħabba li għandi għalik bħala ommi. Ftit qabel mewtu, Alwiġi Gonzaga daħal f'Testi u għaraf li kellu jmut fl-8 ta' Corpus Christi. Huwa qal it-Te-Deum b'Ratt il-ħajr, San Roberto Bellarmino l-konfessur tiegħu jaħseb li matul it-23 sena ta' ħajtu Alwiġi qatt ma għamel dnuq mejjed. U inti, bit-tip ta' ħajja li qed tgħix li kellu l-Mlej isejjaħlek għal għandu, tinsab preparat jew preparata kif kien dan is-sażuħ? Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla, li minnek ġej kull don tas-sema, int ridt li fil-ħajja ta' San Alwiġi Gonzaga l-indiema tissieħef ma' sapa tal-għaġeb bil-merti u t-talb tiegħu għatina li jekk ma xbaħniex fis-safa nixbħuh fl-indiema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.